Infetħu l-applikazzjonijiet tal-għajnuna finanzjarja li laqdiet volontarji dell-għajnuna tammont tal-aktar minn 120,000 euro dan bilan li tiġi faċilitata l-parteċipazzjoni tal-laqdiet volontarji fora Ewropea u internazzjonali. Dan sar b'kollaborazzjoni bejn il-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat u l-Ministeru għall-Inklusjoni, il-Volontarjat u d-Drittijiet tal-Konsumatur. Fit-8 snin minn meta bdew l-għajnuniet ġew allokati aktar minn €1,000,000. Kull applikazzjoni sottomessa tista' tieħu sa massimu ta' 6,000 euro b'80% tal-ispejjeż eligibbli. Matul l-attività l-MCVS ħabbret ukoll pjattaforma diġitali fejn il-proġetti kollha approvati u li ngħataw fondi mill-Kunsill ser ikunu jistgħu jiġu segwiti b'mod dejjem aktar strutturat, trasparenti u anke simplifikat għal laqdiet. Iċ-Chairperson Gertrude Buttigieg qalet kif din l-iskema hija mezz ta' kif laqdiet volontari jimirħu u jkunu minn ta' quddiem fora internazzjonali. Hija wkoll mezz kif għaqdiet attendew u jattendu konferenzi, jissemmaw leħinhom u jġibu ħafna informazzjoni lura li hija tant utli fix-xogħol li huma jagħmlu Malta. Il-kap eżekuttiv tal-MCVS Mauro Paċ para skandolo stqar li l-estensjoni tal-pjattaforma diġitali se tkun qed tiġi estiża tul kollu tal-proġett, inkluż għal fażi tar-rappurtar u dokumentazzjoni neċessarja sabiex jingħalaq b'suċċess kull proġett. Millum il-qoddim jistgħu wkoll jissottomettu mhux biss l-applikazzjoni online imma anke ir-rapporti, il-quotations li jkollhom u li riċevuti b'tali mod li niffaċilitaw l-operat tagħhom biex ma jkollhomx anke dak l-ammont ta' skarriġġ u anke allura fl-aħħar mill-aħħar ix-xogħol ikun iżjed faċilitat u jsir aħjar. Minnaħa tagħha l-Ministru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u d-Drittijiet tal-Konsumatur Ġulja Farrugia Portelli saħet kif il-Gvern qed jinvesti aktar fit-tisħiħ tal-ħiliet tar-riżorsa umana tal-laqdiet volontarji Maltin wawċin għaliex huwa kruċjali l-laqdiet volontari jimpenjaw ruħhom u jikkollaboraw b'mod attiv ma' organizzazzjonijiet oħra mhux biss fil-livell lokali iżda wkoll fil-kuntest Ewropew. Laqdiet volontarji jistgħu japplikaw billi jżuru s-sit elettroniku viofunding.org.mt sa nofsinhar tal-ħamis 7 ta' Settembru li ġej.